tal-anġli tir marriħ, kastell ġelat, fil-oli twil u rix nuklat, kull fej taraħ, jinnara sħab b'dal-mod, missajat u biss ix-xemx, u x-xita jwaqaw fuq kull men, waqfuni namel dak li xtaqt, isħab seraq lil-ħin. Jien rajt isħab miż-żewġ naħat, miskur u ċar u xorta naf li l-illużjoni tal-isħab dik li qatt ma ser kun naf. Amar fjuri u mortali li tistordi meta tisfen sfin kull ktib li rajt reali sir l-imħabba nara hekk missa jirrepet l-jum tal-li jommi tkun meta tmur jekk jimportak tal-lix li jarawk titċekken xejn għal dawk l-imħabba rajt minn żewġ naħat ħaduli u ħadd u xorta naf li l-illużjoni ta' kull qalb dik li qatt ma ser kun naf. Bikki u biża' u li tkun gburija li tgħid inħobbok mingħajr mistħija u ħolm u festi u ras mimlija il-ħajja rajt b'dal-mod missa l-ħbieb m'għadhomx l-istess ma jaqblux kif naġixxi spiss xi ħaġa tlift u gwadanit għax nażilniex kif jien il-ħajja rajt minn żewġ naħat mir-rebħ u t-telf u xorta naf li l-illużjoni ta' kull ruħ id-dik li qatt ma nkun. Il-ħajja rajt minn żewġ naħat mitluħu nżur u xorta naf li l-illużjoni ta' kull ruħ id-dik li qatt ma ser nkun naf.